L-għada tal-miliet għal-ħafna kienet ġurnata ta' vaganza, minkejja l-ħafna jkunu għamlu x-xiri tar-rigali qabel jum il-miliet, uħu tirħew lejn postijiet bħal ta' Sliema u l-Belt Valletta fejn komplew jagħmlu x-xiri tagħhom. It-tama tkun il-perjodu ta' sejl żjejnhom biex jiffrankaw xi ħaġa tal-flus. Issa li għadda l-miliet ġejtu tagħmlu l-belt. Jan fiċ naqra sejlu, naraw xaw. Ġejna nibdlu oġġett li kien laqlajna. Propja ġejna nibdlu ir-rigali. Għax ma ġewniex. Propja ġejna wara ġimma xogħol nirrilaksjaw naqra. Eżatt tarġi ġejna ma nafux, Fil-waqt li fil-Belt Valletta l-intensità ta' sejl sa ta' marrankaċ pajjiż bħall-Ingilterra, numru ta' persuni saħan sitra għamlu lejl sħiħ jistennew sabiex ikunu minn tal-ewwel biex jixtru. Fl-Ingilterra ta' kull sena eluf kbar ta' Ingliżi u turisti jemlew ix-shopping centers ewlenin. Dan sabiex igawdu minn roħs li f'dan iż-żmien ġili jitla sa 70% jew aktar. F'Boxing Day ta' din is-sena l-kapitali Londra ddiet minn xi ftit ta' intoppi għaliex ix-xufiera ta' tubes tal-underground ħarġu fuq strajk ta' ġurnata. Imma ħafna mill-konsumaturi ma qatawx qalbhom. Kjuż kbar inġabru ħdejn l-istabbilimenti għal jsibu l-aħjar prodotti u japprofittaw mill-aktar prezzijiet irħas f'dan l-ewwel jum ta' sales.